Il-kanzunetta, senjuri, li tirċevi l-ola vot Tabu ta' Christabel tirċevi 73 punt. Għalek, senjuri, Tabu ta' Christabel hija r-rebbieħa tal-Malta Eurovision Song Contest 2018 li hija 33 punt. Ir-rebbieħa hija Tabu ta' Christabel. Il-kantanta Christabel bid-diska Tabu intażlet biex tkun l-ambaxxatriċi Maltija fil-Eurovision Song Contest fl-Lisbona f'Mejju li ġej. Christabel irnexxiela tikseb din l-opportunità fir-raba' tentattiv tagħha fejn id-diska tagħha li twassal messaġġ ta' tama lil min ibati minn mart mentali irnexxiela tikseb vot unanimu mingħand il-ġurija barranija u l-ogħla punti mit-televoting. 35 vot inqas minn Christabel ikklassifikaw Richard u Joe McAuliffe bid-diska Song for Dead. Fit-telet post klassifikat Brooke bid-diska Heart of Gold. L-għada ta' dan ir-riżultat prestiġjuż iltqajna ma' Christabel li stqarret li għadha ma tistax temmen ir-riżultat li hi u t-tim tagħha irnexxilhom jiksbu. Għadni qed ngħix f'ħolma naħseb xi mort id-dar, erġajt segwejt ir-riżultati 4 darbiet għax ma rridx nemmen. Nħossni onorata li ġejt magħżula biex nirrappreżenta lil Malta kemm b'mod unanimu mill-ġurija kif ukoll mill-televoting, jiġifieri mill-pubbliku Malti u Awġi kollha. M'għandi l-ebda kliem biex nirringrazzjahom. Ovvjament it-triqtna lejn Lisbona tibda mill-lum, se nippruvaw nagħmlu minn dak kollu biex aħna morru tajjeb. Christabel stqarret magħna li minn meta ħarġet id-diska irċiviet ħafna kummenti ta' apprezzament mingħand persuni li jsofru weġġat kontinwi minħabba l-problema tas saħħa mentali li jgħaddu minnhom. Għalhekk tlajt fuq il-palk, jiena b'qalbi mimlija minn dawn il-messaġġi sbieħ li kont qed nirċievi qabel li jiena għaluli inti għamilt l-differenza u jiena ngħidilhom li huma għamlu l-differenza f'ħajti mhux jiena bil-kontra, huma l-ispirazzjoni tiegħi u alla volja din ktibta fuq esperjenza personali, ktibta biex ngħin lin-nies biex inqajjem kuxjenza dwar dan it-topic tant profond. Christabel stqarret li huwa onura lija li tista' tuża pjattaforma daqstant kbira bħal Eurovision Song Contest biex twassal il-messaġġ ta' dawn in-nies li kontinwament ibatu fis-silenzju. Fl-aħħar tal-intervista tagħha, Christabel ma naqsitx li tibgħat messaġġ ta' tama lil kull min bħalissa għaddej minn dawn il-problemi. Din hija messaġġ ta' tama huwa messaġġ pożittiv li daw kollha għandkom ikollkom fidi u tfittxu l-għajnuna jekk tkunu għaddejjin minn xi żmien diffiċli. Mhix xi ħaġa li għandkom tkunu embarrassed biha, hija xi ħaġa li anzi tkellmu fuqha għaliex meta titkellem fuqha tħossok aħjar u speċjalment meta tfittex l-għajnuna.